Għal sen oħra suktat il-maratona tal-volleyball Bris id-Dar tal-Providenza. Fil-fatt f'din it-tmiem il-ġimgħa il-parkeġġ tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi inbidel fi ground tal-volleyball u post għal divertiment għal familja kollha. Din hija 13 l-edizzjoni ta' din il-maratona hekk kif din is-sena 40 plejer minn 5 timijiet differenti bdew sfida bla waqfin ta' 53 siegħa. Tkellimna ma' żewġ atleti, Susanna Nikolic u Dorjen Mallija, li minkejja li lejja taħkimhom anke kawża tax-xemx tiżreġ fissru determinazzjoni li jkompli jgħinu fil-waqt li jixprunaw oħrajn. Għaddejjin fil-sħana u bil-lej non-stop u lantana jiqpa dejjem biex natu kuraġġ lin-nies li dejjem jistgħu anke jekk ikunu affarijiet diffiċli għax dejjem ikun hemm min jagħti u aħna qegħdin nagħtu min-naħa tagħna u nixtiequ li n-nies ukoll jagħtu min-naħa tagħhom id-donazzjonijiet. Ovvjament is-salajja it's kicking in, ġifieri imma l-motivazzjoni ta' kulħadd tibqa' dej. L-għan huwa ovvjament li nġbru l-fondi għad-Dar tal-Providenza, din hija t-tieni sena tiegħi li qed nieħu sehem fil-maratona. L-istess determinazzjoni spikkat ukoll Fader Martin Mikallef, id-direttur ta' din id-dar residenzjali, u għannota l-ispirtu altruistiku tal-plejers li jispiraħ biex ikompli jaħdem għal din id-dar u r-residenti tagħha. Semma wkoll id-divertiment li wieħed jista' jesperjenza b'xi ħaġa għall-familja kollha. Nistieden il-poplu Malti Għawċi biex jiġi hawnhekk il-lejla igawdi l-atmosfera sabiħa ta' mużika u kant li se jkun hawn u anke jagħti s-support tiegħu lill-plejers u ikollu l-opportunità wkoll fejn wieħed jista' jagħti d-donazzjoni tiegħu. Il-pubbliku jista' jgħin billi jċempel juża l-BOV Mobile Banking, il-PayPal, Revolut jew jagħti donazzjoni online fil-kontijiet bankarji tad-dar. Din il-maratona se tkun qed tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali kollha f'ħinijiet differenti. Għal aktar informazzjoni dwar din l-attività, wieħed jista' jżur is-sit www.sabiħlitati.org.